Reġgħet kienet ġimgħa impenjattiva l-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea dan għax l-aħħar jiem komplew jingħalqu iktar files li jfissru ftehim dwar temi differenti u saħansitra kienu ffirmati l-ewwel liġijiet Ewropej taħt il-Presidenza Maltija. Fi Strasburgu poġġew il-firma tagħhom fuq dokumenti li se jfissru realtajiet ġodda l-Ewropa, il-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani u s-Segretarju Parlamentari għall-Presidenza Maltija Ian Borg. Il-liġijiet li ġew iffirmati ser jipprovdu aċċess għas-servizzi tal-port u trasparenza finanzjarja fil-portijiet, ftehim ta' assoċjazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u l-Komunità Ewropea għall-Enerġija Atomika u regoli komuni għall-importazzjoni tat-tessuti minn ċerti pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea. Min barra hekk il-Presidenza Maltija komplet tikkoordina ħidma importanti. Jiena kelli l-irwol li nikkoordina l-pożizzjoni tal-Presidenza fuq diversi temi. Per eżempju, kellek is-semestru Ewropew. Hemmhekk id-diskussjoni ovvjament kkonċentrat fuq l-ekonomiji. Aħna gburin l-ekonomija tagħna sejra daqstant tajjeb, hemm ekonomiji oħrajn madwar l-Ewropa illi ma jistgħux jgħidu l-istess, u allura fadal ħafna xi jsir. Tkellimna fuq il-possibilità illi l-Unjoni tkompli tikber, ikomplu jiżdiedu aktar pajjiżi, u dan anke fid-dawl illi qegħdin nesperjenzaw żminijiet ta' Brexit. Intant fi Brussell ingħalqu diskussjonijiet dwar programm immirat biex isaħħaħ il-parteċipazzjoni tal-konsumatur tas-servizzi finanzjarji u jagħtu semhom fit-tfassil tal-politika. Permezz tal-ftehim ta' dan il-fajl li kkummenta b'mod pożittiv dwaru l-Ministru Edward Cicluna, il-konsumaturi se jkunu wkoll marfa aħjar dwar regolamenti dwar is-settur finanzjarju. Il-programm mistenni jidħol fis-seħħ fl-aħħar tas-sena 2020, pakkett finanzjarju ta' 6 miljun euro. U ftehim ieħor għal benefiċċju tal-konsumaturi wara l-ftehim fuq roaming u fuq ir-rikonoxximent tal-abbonamenti elettroniċi bejn pajjiż u ieħor. Kienu approvati set ta' konklużjonijiet fil-Kunsill tal-Edukazzjoni, Żgħażagħ, Kultura u Sports li l-President tiegħu kien il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo. Kien hemm qbil bejn l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea biex ikun hemm aktar investiment fiż-żgħażagħ Ewropej u jingħataw opportunitajiet edukattivi u ta' xogħol. Dan fost ħafna xogħol ieħor li qed jara lil Malta tibqa' toħroġ bl-unuri fl-istituzzjonijiet Ewropej. Sentiment fi Brussell u fi Strasburgu huwa pożittiv ħafna. Hawn minn Malta jipprova jpenġi illi l-Ewropej daqs li jitkellmu b'xi mod negattiv fuq pajjiżna. L-Ewropej huma sodisfatti ħafna bil-ħidma li qiegħda tagħmel il-Presidenza Maltija.